Is-Salesjani ta' Don Bosco varaw l-Istitut ta' San Franġisk De Sales, istitut ġdid li se joffri liż-żgħażagħ edukazzjoni mhux formali, jiġifieri differenti minn dak it-tagħlim li jingħata minn fuq il-bankijiet tal-iskola. Fit-tnedija għan jiskellem ma' Marica Aquilina li hija koordinatur tal-proġett tas-Salesjani li spjegat l-għan ta' dan l-istitut. Nedukawhom fuq affarijiet ta' spiritwalità, ta' soft skills, ta' personal development. U l-għan prinċipali huwa li mhux biss issa nżommuhom fl-istituzzjonijiet tagħna, fl-organizzazzjonijiet tagħna, ma wkoll niftħu l-opportunitajiet għaż-żgħażagħ u anke adulti oħra li jixtiequ jitgħallmu dawn l-iskills, il-personal development, spiritwalità mal-komunità bażikament. Hija spjegat ukoll li dan il-kors huwa akkreditat b'ċertifikat. Dawn il-courses huma accredited mal-MFHEA, il-Malta Further and Higher Education Authority, fejn il-pjan tagħna huwa li nġibu l-liċenzja u l-accreditation biex jingħataw ċertifikati fejn jistgħu jiġu rikonoxxuti mhux biss Malta imma anke barra minn Malta.